Jum ieħor u joħroġ fid-dawl żball ieħor fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li nbidel 3 darbiet f'4 ijiem wara li ġie approvat f'Kunsill Ġenerali quddiem numru ta' wediet li huma doppji fil-manifest elettorali kelma b'kelma. Bernard Gregg kien skomdu għall-aħħar u spiċċa jgħid li dan sabiex dawk il-punti importanti jingħataw enfasi. Għandi mistoqsija dwar il-programm elettorali li frankament huwa mimli żbalji. Punt 534 huwa kelma b'kelma bħal punt 538. Punt 535 huwa kelma b'kelma bħal punt 539. Punt 536 huwa kelma b'kelma bħal punt 540 u punt 537 huwa kelma b'kelma bħal punt 541. Tgħidli eżatt kemm għandkom punti duplikati fil-programm elettorali. Qegħdin nistressaw xi point jew ieħor, ningrazzjak il-programm elettorali tagħna huwa programm kelma ta' iżda hawnhekk huwa evidenti li bit-tweġiba tiegħu qed jipprova jagħti x-xemx bla rbiel hekk kif numru ta' wediet duplikati qed jintużaw biex il-manifest jidher mimli aktar milli fil-fatt hu. Għalhekk komplejna nistaqsu dwar kemm huwa aċċettabbli li fil-kuntratt tiegħu mal-elettorat ikun hemm dan l-ammont kbir ta' żbalji. Aċċettabbli li fil-kuntratt tiegħek man nies ikollok daqstant żbalji. Għandi ċans niltaqa' magħkom inkompli nispjega l-programm elettorali tagħna. Għall-iskuża surreali li ġab staqsejnieh jekk bħala avukat fil-kuntratti kien jagħmel klawsoli doppji wkoll biex jagħmel enfasi. Hawnhekk l-iskumdità ta' Gregg ħarġet fid-der hekk kif spiċċa jipprova jaħrab mill-mistoqsijiet billi jgħid li l-ġurnalist kien qed jinbuttah. Il-filmat jitkellem waħdu. Ta' Gregg, bħala avukat kont tistressja l-punti fil-kontratti tagħmlhom doppji wkoll. Minix nimbuttak, anzi. Timbuttanix. Uża qed tgħidlek fil-kamera sidej li minix nimbuttak, qed tgħidlek biex taħrab. Kont nistressja l-ġid lin-nies. Għalhekk jiġifieri allura fil-manifest mhu żball tagħmel punt doppju.